ħarġu r-riżultati tal-eżamijiet tal-ewwel sessjoni tal-Metzek illi għalihom din is-sena applikaw aktar minn 9,000 student u studenta. B'kollox dawn laqtu 105 suġġetti differenti u din kienet l-ewwel sena illi fiha l-istudenti setgħu jagħmlu l-eżami tal-SCAC. 4,938 student għamlu l-eżamijiet tas-SEC, 15 għall-eżamijiet tal-SEAC u 4,237 għadu għall-eżamijiet tal-matrikola. L-aktar suġġetti li kien hemm studenti li jagħmlu l-eżamijiet tagħhom fil-livell avvanzat kienu l-Ingliż, Pure Maths u l-Bioloġija. Fil-livell intermedjarju s-suġġetti l-aktar popolari mal-istudenti din is-sena kienu l-Ingliż u Systems of Knowledge u fil-livell ordinarju kienu l-Matematika, l-Ingliż u l-Fiżika. Issa ir-riżultat mistenni jasal għand l-istudenti bil-posta fil-jiem illi ġejjin. Fuq il-medja soċjali, il-Prim Ministru Robert Abela kellu messaġġ ta' awguri u kuraġġ lil kull min irċieva r-riżultati tiegħu illum u fakkar li dawn l-eżamijiet saru fi żmien partikolari. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Justin Caruana irringrazzjat lil bord tal-Metzek u l-istudenti kollha li stinkaw u għaddew minn sagrifiċċji, kif ukoll lill-edukaturi biex l-istudenti setgħu joqogħdu għall-eżamijiet. Intant se jiġu offruti klassijiet ta' reviżjoni tas-suġġetti ewlenin tas-SEC mingħajr ħlas mill-aħħar ta' wissu bħala parti mill-iskema tal-Youth Guarantee. Wieħed jista' japplika għal dawn billi jibgħat email fuq revisionclasses@gov.mt.